L-2016 li t'intemmi l-lumrat li gbar zida fil-prezz internazjonali ta' zzejt mill l-2009. Zida li komplit kun instigata minn deċizjonijiet tal pajizi produtturi ta' zzejt li deċidew li naqsu l-produzzjoni. sena il-prezz ta' zzejt Brent li għaffetwa l pajizna zdid b'52%. 52 ma kienem zida da' stand kbira fl-ħar 7 snin. Wahda mill liktar deċizjonijiet li kello min pat fuq il-prezz ta' zzejt kienet il-deċizjoni li titħol fisseh min għada dik li ton il-produzzjoni biex 13 il-pajis li jamlu l-OPEC jiddefendu l-prezz. Analisti differenti jettijatu verżjonijiet varji tax xsejkun l-impat matu l-istana d-dihla. Għal-kem li uzguru -ha li d-deċizjonijiet fl-ħarxur għal impatt impat fuq diversi pajizi, mux l-inqas fl-Europa, fejn zdidu b-mot l prezzijiet tal-fjuwil u tal-dawl f'pajjiżna l-prezzijiet tal-elettriku baqgħu stabbli. U meta tieħdet id-deċiżjoni tal-OPEC, il-Prim Ministru għal il-politika tal-Gvern fis-settu tal-enerġija tiggarantixxi li ma jkun hemm żidiet fil-prezz tal-elettriku. Fil-waqt li l-isfida tkun il-prezz tal-fuel, bil-Prim Ministru li il-Gvern se jaħdem biex l-impatt fuq il-konsumatur Malti ikun l-inqas possibbli.